Id-droga sintetika qed tkun ta' tħassib kbir għall-uffiċjali taċ-ċentru tad-detox saħansitra iżjed mid-droga tradizzjonali. Dan minħabba li din it-tip ta' droga qed issir aktar popolari, tagħmel iktar ħsara u qed tinfirex aktar mal-adolexxenti minħabba li ħafna tipi minnha għadhom m'humiex skedati bħala illegali. Id-direttur kliniku fih dan id-detox George Grech spjegalna l-effetti ta' din is-sustanza li huma ferm iżjed minn dawk ta' droga oħra għax hija magħmula mill-bniedem. L-effetti jista' jkunu varji. Euforja, violenza, aġitazzjoni ħafna, ansjetà kbira, biża, paranoja, li letteralment li daw in-nies xi kultant ikollna ndaħluhom x'imkien biex nippruvaw nikkalmaw is-sitwazzjoni. Sfida kbira li qed iħabbtu wiċċhom magħha l-uffiċjali tad-detox hija l-età żgħira tal-persuni li qed jibdew jabbużaw minnha. Każijiet ta' tfal adolescenti ta' 13, 14, 15 sena ġifieri. Ovvjament aħna l-età nista' ngħidlek meta jiġu jarawna, u mbagħad meta toħdulhom l-istorja per każu jgħidlek isma' ili nabbuża minnha di sentejn, 3 snin. Ġifieri hija inkwetanti. Għandna qudiemna sfida kbira. Apparti li drogi sintetiċi jagħmlu ferm iżjed ħsara, dawn huma iżjed diffiċli li wieħed jingħata l-kura għalihom għax qatt ma hemmx proċess stabbilit ta' kif wieħed jiddetermina t-tip ta' sustanza li wieħed ikun ħa. Mhix bħal drogi tradizzjonali bħal eroina l kokaina li b'test wieħed tal-pipi nkunu nafu. Xi kultant jeluduna dawn ma nafu li jkunu ħadu xi ħaġa ma nkunux nafu eżattament. U laqqas iż-żgħażagħ ma jkunu jafux qed jieħdu għaliex dawn tant kemm jinbidlu malajr. Fl-Ewropa hawn mal-200 tip ta' droga sintetika, iżda f'Malta huma biss madwar 11-il tip li ġew skedati mill-liġi u għalhekk huma illegali. Madankollu hemm pjan li jsir qafas legali sabiex dawn is-sustanzi kollha jiġu skedati u eventwalment jitqiesu illegali. Madankollu Grech jipproponi li għandu jintuża mudell ta' pajjiżi oħra sabiex din l-isfida li qed iħabbtu wiċċhom magħha l-pulizija u d-detox tineleb. Jista' jsir kif sar l-Ingilterra illi tħallija ġenerika synthetic cannabinoids and their derivatives. Xuri dawk id-drogi kollha li ġejjin minn dak il-qafas kimikament qed tifhem ma jiġux legali qabel isiru testijiet kollha fuqhom, ġifieri jkunu legali. Grech innota li l-abbuż huwa varju ferm fejn f'diversi każi l-problema tmur lil hinn mid-droga innifisha. Trid tidħol naqra aktar fil-fond, tara naqra s-sitwazzjoni tal-familja, l-uġijat li jkollhom dawn iż-żgħażagħ, x'problema ma tkunx droga, ma tkun il-ħajja, it-trawmi li jkunu għaddew fil-ħajja. Il-bullying fl-iskejjel per każu.